Il-Grupp Parlamentari tal-Partit Laburista għal darb'oħra wera l-appoġġ unanimu tiegħu lill-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat fid-deċiżjonijiet kollha li se jkun qiegħed jieħu. Dan wara diskussjoni ħielsa fl-laqgħa tal-Grupp Parlamentari fejn membri kollha esprimew il-femiet tagħhom. Il-laqgħa saret fil-Palazz tal-Girgenti il-ħadd filgħodu l-għada li l-Pulizija resqet il-qorti lil Jorgen Fenech u xlietu li kien il-mandant tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Bil-grupp tenna il-fiduċja sħiħa fil-Prim Ministru. Fil-bidu tal-laqa, il-Prim Ministru ħabbar li wara l-aħħar żviluppi fil-qorti dwar il-każ ta' Caruana Galizia mill-jum tal-Ħadd, Chris Cardona irritorna fil-kariga ta' Ministru għall-Ekonomija u deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit. Il-grupp parlamentari qabel ukoll li l-ġimgħa d-dieħla jsiru seduti parlamentari li matulhom jiġu diskuss il-każ tal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, wara li persuna tresqet formalment akkużata li kienet il-mandant tad-delitt. Biex bekk il-Prim Ministru jkun qiegħed iżomm il-wegħda li għamel fil-Parlament fl-20 ta' Novembru li għadda. Dakinhar kien iddikjara li jekk kif il-każ ikun solvut huwa se jkun qiegħed jiddedika seduta sħiħa tal-Parlament biex iwieġeb il-mistoqsijiet kollha li jista' jkollhom il-membri parlamentari. Dan iżda mingħajr ma jiġi preġudikat il-każ jew l-investigazzjonijiet. Anku qiegħed niġi qudiemkom bħala Kamra biex nagħti l-informazzjoni kollha illi ma stajtx nagħti f'dawn l-aħħar sentejn. Inkun nista' ngħid il-punti kollha li mbagħad forsi sa dak il-ħin ma jkunux qegħdin jippreġudikaw l-investigazzjonijiet ukoll. U naħseb li hawnhekk dak li għaqadna huwa li rridu l-issir ġustizzja. Tul il-laqgħa il-grupp parlamentari rringrazzja wkoll lil Elena Dalli li issa temmet il-ħidma parlamentari tagħha. Dan hekk kif mill-ħadd hija nħatret Kummissarju Ewropew għall-Ugwaljanza. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.